Proġett ta' triq ta' ftit metri li ilu għaddej snin, proġett li ftit tal-jiem biss wara li ngħata l-ewwel saf ta' tarmak, it-triq diġà bdiet tisfranda. Persuni li tkellmu magħna dwar proġett fi triq ix-xalta ta' Xbiex l-imsida qalu kif din it-triq sfrondat minn 3 postijiet differenti b'riżultat li qed terġa' ssir birqajja l-hemm u l-hawn b'ħofra minnhom tattiet minn pjanċa tal-ħadid sakemm tittieħed id-deċiżjoni ta' issa se jsir minnha. Din ma kinitx l-ewwel darba li din it-triq spiċċat fuq l-aħbarijiet fejn fost l-oħrajn lura f'Jannar wara li parti minn dan il-proġett kien ġie inawgurat, din it-triq spiċċat erqet mal-ewwel ftit xita li kienet għamlet. Dan apparti li dan il-proġett minkejja li issa għaddew is-snin għadu lanqas biss les b'nofs it-triq għadha mingħajr ebda laqgħa tarmak. Kritika ma taqta' xejn min-nies anke dwar ix-xogħol li qed isir fiċ-ċentru tal-Musta fil-fatt meta residenti jgħaddu minn hemm jew xi ħadd fi bżonn li jersaq l-hemm għal xi qadja jispiċċa jkollu jgħaddi minn qalb xebanġenji b'nuqqas serju għal health and safety. Dan apparti l-ammont istiġerat ta' trab li hemm ġimgħa wara ġimgħa periklu għas-sewwieqa hekk kif is-sitwazzjoni waslet li qastara sat-tarf tat-triq għar sħaba bajda tila mill-art fost toroq bojjot karti bitrab.